معنا اليوم مو كيفن عجوز، نسلم لك كيفن. سلمنا كيفن عجوز من هالزبار اللي أجبو يسبتانا في الدارتيه وبش نرى ودان الهوبي هوبي اللي permettere نايت كيفن مش دا سكت السولتو جيفيري مدوري نرى هوبيز كولازيونيستي جنرالمنت جمع وفاريت ترى دان الدربة هوبي بديفرنسا ونحسب انكي التلسبتاتوري ستكون شفتيت تا سوربريزة دي għaliex kevin il-hobby tiegħu huwa li mhux iġemma skieken imma jagħmel skieken, jiġifieri hawnhekk daqsxejn hobby b'differenza. Però aktar dwar dan nixtiequ nisimgħu il-Kevin. Grazzi talli oġbok tiltaqa' magħna Kevin. Grazzi inti Godwin. Il-hobby minn fejn beda u x'ispirak illi tmur għal dal-mistier naqra misterjuż biex nagħmlu hekk. Godwin, jiena bdejt pala ma jamlu ħafna nies inġemma skieken, dejjem kont affaxxinat bil-blades. Però ma' żmien bdejt inkun daqsxejn diżappuntat bil-kwalità tal-blades li kont qed insib fis-suq Malti. So ġi oriġinarjament kont iġġemmagħhom mhux tagħmilhom. Oriġinarjament bdejt inġemma skieken. Folding knives, però l-listin tiegħi jiġbed iktar lejn dawk li ngħidulhom fixed blade li ma jkunux jiffoldjaw. Fil-fatt l-ewwel blade li għamilt Godwin hija din. Bdiet bħala l-handle huwa ta' blade li jiena kont xtrajt meta kelli 16-il sena, però kellha blade li għall-gossi tiegħi kien daqsxejn inferjuri. Bekk kont iddeċidejt li nżarma din il-blade u naħdem blade jiena minn materjal li huwa stainless steel. X'ħajrek li taħdem inti, Kevin imbagħad? Għax daqsxi waħda stramba li minn qed iġġemma oġġett lest għal tispiċċa tagħmlu, jiġifieri x'inhi d-differenza bejnietha? Jiena forsi jien daqsxejn perfezzjonist fix-xogħol tiegħi. Dik il-ħaġa li kelli blade li kienet ta' kwalità inferjuri moħħi qalli li jien kapaċi nagħmel xi ħaġa aħjar minn dak li stajt insib fis-suq. U bdejta bħala prova, bdejt minn biċċa fl-edbar tal-stainless steel, użajt metodi tradizzjonali li hija l-lima, kelli il-support kollu tal-papa dak iż-żmien li għeni niżviluppa t-teknika tiegħi. Imma il-papa kien f'dan il-mistier jew? No, il-papa kien electrical engineer. Però dejjem kellu l-hobby kemm metalworking, kemm woodworking, u dejjem ispirani biex niddevelopja l-skill set tiegħi wkoll f'dak il-qasam. U minn hemmhekk applikajtu għall-hobby tas-skikken. Fil-fatt, din hija sikkina li għamilt ta' li biss 16-il sena, illum il-ġurnata inħares liha u nara l-iżballi li għamilt dak iż-żmien. Per eżempju, tina ftit klus, hekk aħna ma nifmux, però jien meta nara dis-sikkina ngħid għalihom taffaxxinani Kevin, jiġri tnajdlek proseta għal biċċa xogħol li verament tidher sabiħa fehm. Però għajdilna ftit hekk. Per eżempju, nikxef naqgħu d-difetti tiegħi. Difetti ħankunu nafu. Jien nota tħares li jinnaħa ta' wara hawnhekk tara daqqiet tal-lima fejn jiena nżilt iktar mill-li kelli ninżel. Fil-fatt qed ninnotahom veru. Jekk tħares ukoll lej fejn jibda dak li ngħidulu it-teng li hija l-biċċa tal-blade li ma tkunx taqta li hija dissinjata li taħ tidħol għal ġol handle, tinnota li mhijiex simmetrika assolutament. Hemm xi ftit żballi tal-angolatura fejn żammejt. U dawn l-iżballi ovvjament saru dak iż-żmien għax inti kien għalhekk qed titgħallem. Eżatt, ovvjament. Però hija biċċa xogħol tidher biċċa xogħol verament sabiħa. Kevin daw ix-xwabel li fakkruni jiena. Meta ġieli tħalt fid-djar u nara xi xwabel antiki ta' żmien il-kavalliri, ġifieri. Dan però mhuwiex it-tip ta' skieken li inti tħobb. Le, jiena kollezzjona mhux veru. Bħala xwabel mitfuq fuq xwabel Ġappuniżi, dak it-tip li ngħidulhom katana jew wakazashi. Għandi wkoll tip ta' xabla Ġappuniża jgħidula Odachi Sword li hija waħda mill-daqs Għandax taqsam ma' samuraj si xin semna sali ġviri. Fil-fatt il-katana kienet il-main sword ta' samuraj. Fil-waqt li l-wakazashi kienet il-xabla zaħira li kien jintlibes meta samuraj kun jadġewa id-dwellings taħħom. Persi il-ġapunizi kellhom ħabta jibnu soqfa baxxi
ma kienx ikun jista' juża l-katana. Taħbatlu massaf. Taħbatlu massaf. L-Odaċi sword kienet tip ta' xabla simili ħafna tal-katana li tintuża minn fuq iż-żwiemel. Meta samuraj jkun fuq iż-żwiemel, hija xabla kemm xejn itwal fiha kważi sitt piedi u nofs li di hija kif tista' timmaġina hija xabla tqila ħafna. U kien juża għall-charge, għall-main charge tiegħu biżime. Għandi ġiex katanas, għandi wakazaxi u għandi naħseb waħda mill-uniċi odaċi swords li għawgħu Malta. Prosit, prosit. U kellek okkażjoni li forsi mort inti l-Ġapan u tarom dal-affarijiet? No, sissa għadni le. Jiena nitrenja l-arti marzjali wkoll, ili 12-il sena nitrenja. Hija l-ħajra tiegħi li immur il-Ġapan bħal naħseb kull martial artist ta' Malta li jixtieq jiddevelopja lilu nnifsu. Kevin, ħankomplu ftit, elabora li ftit il-proċess x'involvi meta tkun qed tagħmel dat tip ta' skik, kienx materjal, kif iġibu l-materjal, eċetera. Kif qedna fil-bidu, hawn Malta mhuwiex daqshekk komuni dan it-tip ta' hobby. Allura ir-riżorsi biex wieħed ikompli jaħdem fuq dan it-tip ta' xogħol hawn Malta mhumiex available u rridu nirkorru għal barra. Perlom il-ġurnata bl-internet u ferm iktar faċli li takwista il-materjal li kollok bżonn. Mezz nistgħu ngħidu llum il-mezzi tal-internet huma l-iktar mezzi konvenjenti biex wieħed jakkwista tista' tgħid dak kollu li wieħed jista' jimmaġina. Kemm bħala materjal, bħala materjal il-ħadid għall-blade li ntuża għall-blades, kif ukoll hemm forums fejn wieħed jista' jitgħallem u koll iktar fuq dan il-sujġet jihu dejat billi jitkellem ma' knife makers barranin u jisib support u koll milant daw. Minti meta bdejtu għaxat li l-papa kien electrical engineer, le? Sawa. Ġi electrical engineer ma' kellu xie għasam ċentra xej ma' da' sujġet per se. Imma xaħġa il-know-how minn fej ġibta għessaċ? Ġibri bdejt esperimenta wahdek? Mostly huwa esperimenti. Għax ma jistax najdu li meta kont għadek zaħi kienem l-internet u stajt inti. No, laqas xej. Tara ċertu preċessi minnu, ma ġibri rajt xaħġi darba jahdem? Essaċ le, pero kif għadlek, jena kon għadni nitrenja d-arti marzjali u dejjem affaxxinani il-blades per se u l-ħidma tagħhom kif jinħadmu. Jekk tara il-proċess kif tinħadem xabla ta' samuraj, huwa proċess interessanti ferm fej jirrikjedi xhur ta' xogħol. U minn hemmhekk dejjem nibted dik ix-xewqa li nagħmel sikkina tiegħi. Waħda mill-kikel l-oħra li għamilt kienet din li di għamilta bħala rigal għal ħabib tiegħi u fil-fatt huwa l-instruktur tiegħi tal-arti marzjali. Dik li għandha partikolari, il-handle tagħha huwa tal-għadam. Dik hemmhekk għandek għadam ta' annimal ta' djer. Ta' annimal, ok. Huwa materjal. Ippolixjat. Ippolixjat. So. Huwa materjal faċli ħafna biex taħdem bih, però tittoqgħod attent għax huwa brittil ħafna. Jista' jfaqqa faċilment. Waqt li jubsaħtu bħal ħafna materjali oħra huwa brittil fl-istessin. Li bittoqgħod attent allura kif taħdmu, eċetera, xi faqqari. Minix fan kbir tal-għadam tal-materjal bħala handle material, għas sempliċi raġuni li inti u taħdmu jarmi ċertu rieħa li xejn hija pjaċevoli. Nimmaġin. Però jagħmel effett sabiħ bħala handel. Rajt lek xi ħaġa hemmhekk il-loving memory of my father. Your beloved father. Naf illi mill-ftit li inkellmek semmejt il-papa ma nafx kemm il-darba u dan ifisser illi Kevin naħseb kien marbut ħafna ma' dik is-sikkina x'memorja ġibli. Ma dik is-sikkina għandha daqsxejn ta' storja warajha, mhux ħanieħu fit-tul. Dik is-sikkina kont bdejt nagħmilha għall-ħabib tiegħi bħala rigal ta' t-tieċ. U il-papa kien dejjem jintrikani daqsxejn kien jaqbad naqam jgħix qatt ma' mill-sikkina għalih li stajt intilu bħal rigal dejjem konna kif jiġri dejjem u sta nagħmellek waħda u sta nagħmellek waħda. Il-papa waqt li kont qed naħdem dik is-sikkina qabdu kanser u ħallina fi żmien ġimgħa. Sfortunatament, il-laħu. U sfortunatament. Malajr, unbelievable. Unbelievably so, kienet xokk qawwi.
U kiet xokk ikbar meta rred żgħid li qatt ma ħajkolli l-opportunità li ntih sikkina bħala rigal. U minn sikkina bħala rigal tagħtiet għall-ħabib tiegħi. Daret għal-sikkina. Kienet l-aħħar sikkina li rani nagħmel il-papa allura saret is-sikkina tiegħu. Kont lessej ta' xi ftit ġie matwar li ħallina l-papa u ovvjament ma sajtx ma ntix bħala tribute lilu. Xi ħaġa Kevin tal-aħħar li għadek m'għamilx u li tixtieq tagħmel. Mela, fil-fatt Godwin għandi ġiex settijiet ta' skikien hawnhekk li huma interessanti. Din hija sikkina li qed naħdem bħalissa materjal tagħha huwa Damasku Steel li huwa mixture ta' ġiex alloys, ġiex tipi ta' ħadid differenti li f'dal każ huma steel u carbon steel. Biex ittija kemm saħħa kif ukoll tkun iżomm leġġ tajjeb. Di is-sikkina qed naħdimha wkoll għall-ħabib tiegħi li kombinazzjoni xkana bil-mutur. Ma weġġax u din hija l-footpeg li baqgħet tal-mutur. Tal-mutur. U ħadd użaha bħala handle. Dik ħadd tiġi bħala handle għal din is-sikkina. F'dan ix-xogħol tiġik l-ispirazzjoni minn ħafna affarijiet. Xin rajt dik il-parti tal-mutur moħħi mill-ewwel mar. Ekku. Isma' dik tagħmel handle. Imbagħad il-blade naħseb taħdem bħal-handle. Żgur. Di biex din il-parti tinqaleb għall-handle għandha bżonn daqsxejn xogħol ta' inġinerija fejn tinqata' dik il-parti, tinqata' minn hawnhekk, tiġi borjata t-tur kollu ħalijiet kun tista' tidħol għal hemmhekk. Imbagħad tiġi tredjata l-parti t'isfel. Kevin, huwa suġġett interessanti ferm, kien ta' pjaċir għalina llum, irħin gerbilna ġifieri tara tibda tagħna ħafna preparazzjoni u l-ftit minuti li konna b'dispożizzjoni tagħna sfortunatament itiru. Il-hobby tal-lum kien hobby b'differenza kif għedna fl-introduzzjoni. Nammira nisbħalek li inti mhux biss qed tagħmel il-kollezzjoni ta' oġġett illi inti qed iġġemmaw hemm u forsi għandek skiken differenti, imma għandek il-pjaċir li qed tagħmlu int. Allura għandu iktar preġu ovvjament. Dik hija. Napprezzaw illi Malta għandna ħafna talent illi daw l-affarijiet għaw diversi nies illi għandhom talenti differenti u jkomplu jiżviluppaw. Grazzi miġdid Kevin, kien ta' pjaċir għalija. Grazzi li l-għajt miegħek. Ċertament din ir-rock Nancy se tibda tinżel tajjeb magħkom it-telespettaturi insegwuha ta' spiss fuq dan il-programm biex nantaqgħu fuq hobbies differenti. Grazzi miġdid Kevin Aġus.